Signori għawek għedin narawu koll il-bidu ta' dina il-laqa ta' l-istagġun ta' na' dinija għawek il-27 laqa ta' l istagjun il-lum il-21 ta' meju 2023 23 laqa organizzata bħal-dajem il-Molta Racing Club għawek ġewa Molta Equidrome kif għedin taraw ser nibdew diklija l-ewel t-ġirja rezervata l-zumma tal l-klassi koper t il-program. Tana tal-lum kolla fuq il-2640 metru barra 2 li juma il-semifinali tal tazza 7 ġunju għawek fl-ewel t tal-klassi koper edin naraw bin numru 1 il-fi Europa 2 high-handed 3 eclipse dem organ 4 flex flexiver 5 delicious Charms, 6 indi deniro 7 generazzjon damur bin numru 8 jan Floyd Dugui Bell 10 import 10 concerto xeher bin numru 10 11 selika 12 elios du 13 gringo marankur 14 gangster squad 15 buga damur u 16 indi dokkan 5 ta' difficultà kella emmek il debbawek il li rajnija kolla il-difkulta mal karotza ġenerazzjon damur fuq u d l aktar veloċi flexi ver Paul Galia jahal kmant immediatament fetaħ mill-ewel xitulijiet ta' vantaċ minn da li juma propju fi Europa kifu kol fil-tilet pozizjoni jisegwi emmek kumbat għanna l-dak li il-numru 8 propju ta' Floyd Dugwibel missju minn Charles Farrugia biex bekk jifed taraw il-fazi tal-tiġri jankob bna il-dawni zimel tal-lajn dejjem f'din għal-ordni għawek propju bil-zimel illi uwa fleksiver dejjem zom il-kman minn fi Ewropa u Floyd Dugwibel del-issi xċarm f'dik għal-ordni fil-raba pozizjoni ma' naħat reil rejl segwit minn naħat jaw minn Elios Dutrufjer ma' naħat għabarran bat jibda jitla bil-mot għammek il-zimel ta Barbara edin naraw l-Hugo Damur il-għet javvanza meta issa maqbute fil-mikxuf jgħat imur madwar il-raba pozizjoni prova u jirnexilu għu għek l-spazju għal-ħin biex jitħol u koll mal-naħa ta' rejle kif dawn iż-żmien li komplu għaddejjin dejjem f'din l-ordni hawnhekk kif għaddew l-ewwel 1200 metru ta' din il-tiġri din noqorbu għal nofs id-distanza tal-2640 metru għal dawn il-parteċipanti kif din taraw dejjem fuq qudiem flexi ver minn dik fi Ewropa u mbagħad għandna lil Floyd Dugwibel li ikompli iżhom. التila, mal, naħata, rejla, kif, isa, fħu, il tielet pozizjoni mal-naħat tar rejle kif issa id-din dawn il-parteċipanti għal-darbohra fil-dritt ta' għoddimna jindirizzaw l aħħar elf u 200 metru għatmi ma għegf din il-fazi tal-tiġrija għattak minna ta' barra ġej minn dak li huwa gangster squad il bek issa ija t ma flexi ver fuq il-pozizjonijiet ta' uddim biex unbat edin komplu naraw emmek li l-konċertu xeħel għet javvanza tajjeb yep warax għandu l-dak li huma indi deniro emmek għat javvanza għara zimel fil-Mikxuf biex bek f'din għal-ordni għedin komplu javvanza għum bat import u indi indi għod okkani illi minna ħatta għara prova jibda joqrob xifti temmek fl imkien ma Jason Zara kif dawn zimel issa għedin jaffrontaw għall-ħar darba id-dritt tal-facċata fuq u d Paul Gallia jider li għatandu kontroll assoluta situazzjoni per mezz ta' flexiver konċerto xeħel għedin prova il-pressjoni fi Europa nisanajdu għaw diet minn nistan għajdu tri eccellenti motija lila minn Tony De Manuele biex sissa għadama ma nef eċej u dejjem edha issegwi f'dana il-fazi wara dar il-lider Floyd du Gwibel issa ijat jinn min emmek minn dak il-zimel propju Ugo damu li beda attak tijaw fuq il-leaders tal-tijri għati prova kol l-indi deniro minna ħatta wara pero fuq u ma tanna dejjem l-flexiver li issa għati jara jibdal attak il-Tony De Manuele fi kienet waraħtu li trikolla u u għodamur għet jattakka fit tilet pozizjoni u għa ver verda imma li sprint tajja bizzejet biex ħarab mill-avversar jittijaw u johroċ rebbieħ għawek nistawnajdu għek għawek b'distanza notevoli u koll f'din il-fazi eh, aħħarja ta' tiġri għar nesġilu jiftaħ vantaċ ta' madwar erba tullijiet mill-avversar jittijaw u bek dan iżdim għawek fleksi li rebaħ u koll għallura din il-tiġri Riservata għal zwimel tal-klassi koper fidejn e, bol għalja għek l-ewel t e, tana tal-lum. Flexigver għver johroċi rebbi għawek għattini darba ġewa e, pajizna bħla ħaribħati għaw t-mullura għal-sena 2020.